Ġiet inawgurata sala rinnovata fil-faċilità tal-kura tal-anzjani San Vincenz de Paul. Ix-xogħol f'din is-sala, is-St. Joseph Ward 1, sar b'investiment ta' €1,000,000. Din is-sala hija waħda minn 18 li ġew rinnovati f'dawn l-aħħar 5 snin u fiha kmamar iddedikati għal koppji. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josien Kotajjar spjegat li kienet ikun hemm ħafna koppji li jispiċċaw mifrudin u kien għalhekk li wara studji intensivi din is-sala inkorporat dawn il-kmamar tal-koppji. Il-kmamar ikunu iktar spazzjużi għaliex fihom ukoll ikun qisu flet żgħar ħalli jkun jistgħu jiġu anke l-familjari tagħhom u anke jistgħu jkollhom xi attivitajiet bejn il-familja ġol l-istess kamra. Josien Kotajjar kompli tispjega kunċett ieħor li fiha s-sala. Il-kamra tal-iżolament ta' residenti li jkollhom mart li jista' jittieħed. Din se tintuża sabiex ikomplu jiġu protetti is-saħħa u s-sigurtà ta' residenti. Għandha standards iktar għoljin, standards speċifiċi tal-infection control biex inti kemm jista' jkun ma tinxtridlekx dik l-infezzjoni fil-kumplament tas-sala. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela qal li għalkemm huwa importanti li wieħed jinvesti fl-infrastruttura huwa daqstant importanti li nkomplu ninvestu fir-riżors uman. Imma ir-riżorsi umani waħedhom laqas huma biżżejjed. Aħna nemmnu ħafna fit-tagħlim, fit-taħriġ, f'kooperazzjoni ma' l-Università tagħna ġewwa Malta u kif ukoll universitajiet barra minn Malta.